Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-24 ta' April 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-odwa tajba. Oggi, con l'aiuto della parola di Dio, Illum bl-għajnuna tal-kelma ta' Alla li smajna, niftħu passaġġ li jgħaddi mid-djufija tal-età anzjana mmarkata b'mod speċjali mill-esperjenzi ta' konfużjoni u ta' taqtih il-qalb, ta' telfa u ta' abbandun, ta' diżillużjoni u ta' dubju. Naturalment l-esperjenzi tad djufija tagħna quddiem is-sitwazzjonijiet drammatiċi f'xi waqtiet traġiċi tal-ħajja jistgħu jseħħu f'kull żmien tal-ħajja. Madankollu fl-età anzjana dawn jistgħu jħallu inqas impressjoni u jwasslu biex bħal jindraw, biex ma ngħidux ukoll jibdew jagħtu fastidju. Kemm drabi smajna jew ħsibna ix-xjuħ jagħtuna fastidju. Ednija, ħsibnija, l-aktar ġrieħi gravi ta' tfulija u ta' żożija jipprovokaw, ġustament, sens ta' inġustizzja u ta' ribelljoni, reazzjoni qawwija u li ġġalek tirreaġixxi kontra. Imma l-ġrieħi, anki gravi, tal-età anzjana inevitabilment huma msieħba mis-sensazzjoni li fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja mhix qed tikkontradixxi lilha nfisha għax diġà ġiet mgħixa. U hekk ix-xjuħ xi ftit jew wisq jiġu mbeda wkoll mill-esperjenza tagħna. Naraw kif ħanbeduhom. Fl-esperjenza umana komuni l-imħabba kif ngħidu hi dixxendenti. Ma tirritornax fuq il-ħajja li ħallejna wara darna bl-istess saħħa li biha tissawwab fuq il-ħajja li għad hemm qudiemna. Anki l-gratwità tal-imħabba tidher f'dan, il-ġenituri dan jafuh sa minn dejjem, ix-xjuħ ma jdumux ma jitalmuh. Minkejja dan ir-rivelazzjoni tiftaħ triq għal restituzzjoni differenti tal-imħabba. Hija t-triq li tweġġaħ lil min ġie qabilna. It-triq li tweġġaħ il-persuni li ġew qabilna tibda minn hawn, weġġaħ lill-anzjani. Din l-imħabba speċjali li tiftaħ it-triq fl-għamla ta' ġieħ, jiġifieri ħlewwa u rispett fl-istess ħin, iddestinat għall-età anzjana hi siġillata mill-kmandament ta' Alla. Weġġaħ lil missierek u lil ommok huwa impenn solenni l-ewwel wieħed fuq it-tieni tavla tal-10 kmandamenti. Dan ma jmiss biss lil missier u l-omm ta' dak li jkun, imiss il-ġenerazzjoni u l-ġenerazzjonijiet li ġew qabel li t-tluq tagħhom jista' wkoll jieħu żmien u jitwal sew. Hekk li joħloq żmien u spazju ta' konvivenza fit-tul mal-faxex l-oħra tal-ħajja. Fi kliem ieħor, din hi x-xjuħija tal-ħajja. Ġieħ hi kelma tajba biex ninkwadraw dan il-qasam ta' restituzzjoni tal-imħabba li tmiss lill-età anzjana. Jiġifieri aħna rċivejna mħabba mill-ġenituri tagħna, min-nanniet, u issa aħna nroddu lura din l-imħabba lejlhom, lill-anzjani, lin-nanniet. Aħna llum erġajna skoprejna t-terminu dinjità biex nuru x'inhu l-valur tar-rispett u tal-għożża għall-ħajja ta' kull persuna. Hawnhekk dinjità sostanzjalment hi bħal ġieħ li tweġġaħ lil missierek u ommok, tweġġaħ lill-anzjani, tfisser taraf li għandhom dinjità. Ejjew naħsbu tajjeb f'din il-konjugazzjoni sabiħa tal-imħabba, jiġifieri l-ġieħ, l-istess kura tal-marit, is-sosten ta' min ma jistax jagħmel l-affarijiet waħdu, il-garanzija tas-sosteniment jistgħu jonqsu mill-ġieħ.
Il-ġieħ jonqos meta l-konfidenza żejda flok li timxi b'delikatezza u mħabba, ħlewwa u rispett, tinbidel f'guffaġni u abbuż tal-poter. Meta d-dufija tiġi mċanfra u saħansitra kastigata bħalli kieku kienet xi ħtija. Meta t-taħwit u l-konfużjoni jsiru okkażjoni għaż-żuffjett u l-vjolenza. Dan jista' saħansitra jseħħ bejn il-ħitan ta' djar, fid-djar tal-morda u l-anzjani, kif ukoll fl-uffiċċji u fl-ispazji miftuħa tal-belt. Meta ninkoraġġixxu liż-żgħażagħ imqar indirettament atteġġjament ta' suffiċjenza u saħansitra ta' disprezz lejn l-età anzjana, lejn id-djufijiet tagħha u l-limitazzjonijiet tagħha, dan iwassal għal ħwejjeġ tal-biża'. Jiftaħ it-triq għal eċċessi li m'għandek timmaġinhom. Iż-żgħażagħ li jagħtu n-nar lil kutra ta' fqir fit-triq rajniha dan għax jarawh bħala skart uman. Iż-żgħażagħ li jagħtu n-nar lil kutra ta' fqir fit-triq huma biss il-quċċata ta' iceberg, jiġifieri tad-disprezz lejn ħajja li bogħod mill-attrazzjonijiet u mill-impulsi taż-żożija diġà tidher qisha ħajja ta' skart. Niddisprezzaw l-xjuħ u narmuhom minn ħajjitna għax inwarbuhom. Dan id-disprezz li jonqos lill-anzjan mill-ġieħ fir-realtà jonqos mill-ġieħ lilna lkoll. Jekk jiena nonqos mill-ġieħ lill-anzjan, inkun nonqos mill-ġieħ lejja nnifsi. Is-silta mill-ktieb ta' Bin Sirak li smajna fil-bidu hi ġustament qawwija fil-konfront ta' min ma jagħtix dan il-ġieħ u tajjad vendetta quddiem Alla. Fl-istorja ta' Noè hemm silta ħafna espressiva f'dan ir-rigward. Ix-xwejjaħ Noè, eroj tad-Dilluvju u għadu ħaddiem ħawtiel, jinsab mixħut u mitluf minn sensieħ wara li xorob xi tazza żejda. Diġà anzjan imma xorob iż-żejjed u liedu biex ma jqajmuhx u jimbarazzawh jgħattuh bil-ħlewwa b'ħarsithom lejn l-art b'rispett kbir. Dan it-testu sabiħ wisq u jgħid ħafna dwar il-ġieħ dovut lill-anzjan. Ngħattu d-djufijiet tal-anzjan biex ma nġaluhx jistħi, hija silta li tista' tgħinna ħafna. Minkejja l-għajnuniet materjali kollha li s-soċjetajiet li żjetonja u organizzati jipprovdu biex jassistu lix-xjuħ li bla dubju għandna għax inkunu kburin bihom, il-ġlieda għar-restituzzjoni ta' dik l-għamla speċjali ta' mħabba li hija l-ġieħ jidhirli li għadha dgħajfa u mhix tagħti l-frott tagħha. Irridu nagħmlu minn kollox inweżnuha u nkoraġġuha, noffru għajnuna soċjali u kulturali aħjar lil dawk li huma sensibbli għal din l-għamla deċiżiva ta' ċiviltà tal-imħabba. U fuq dan ippermettuli parir lill-ġenituri. Nitlobkom qarbu lill-uljiet it-tfal iż-żgħar lejn l-anzjani dejjem resquhom qrib tagħhom. U meta l-anzjan ikun marit, mar xi ftit minn moħħu, dejjem żommuhom qrib. Ħajkunu jafu li dan hu l-ġisem tagħna u li bis-saħħa tagħhom aħna issa ninsabu hawn. Nitlobkom, tbedux lill-anzjani. U jekk ma jifdal ebda possibilità oħra ħlief li tibatuhom f'dar tal-anzjani, nitlobkom, morru warawhom u ħudu l-tfal iżuruhom. Huma l-ġieħ taċ-ċiviltà tagħna, ix-xjuħ li fetħulna l-bibien. Għax ħafna drabi l-uliet jinsew dan. Ħanejdilkom ħaġa li ġrat lili. Meta kont Buenos Aires, kont nieħu pjaċir immur inżur id-djar tal-anzjani. Spiss kont imur u nżur lil kulħadd. Darba niftakar li staqsejt lil waħda kemm għandek tfal.
Għandi erba' kollha miż-żewġin bin-neputijiet u bdiet tkellimli fuq il-familja tagħha. Huma jiġu jarawk, iva dejjem jiġu. X'inħriġ mill-kamra l-infermiera li kienet semetna nitkellmu qalt li Dun dik qalet gidba biex tagħti lill-ulieda. Ilu 6 xhur ma jitfaċċa xi ħadd. Hekk kif isser narmu lix-xjuħ. Meta naħsbu li x-xjuħ huma materjal għall-iskart. Isimgħuni, dan huwa dnub gravi. Dan huwa l-ewwel kmandament kbir, huwa l-uniku wieħed li miegħu hemm mogħti l-premju weġġaħ lil missierek u lil ommok u jitwalu jiemek fuq l-art. Dan il-kmandament ta' ġieħ li xjuħ jagħtina barka li tidher b'dan il-mod. Ikollok ħajja twila. Nitlobkom ħudu ħsieb tax-xjuħ. U jekk jitilfu rashom ħudu ħsiebhom xorta waħda għax huma l-preżenza tal-istorja, il-preżenza tal-familja tiegħi. U grazzi għalihom jien ninsab hawn. Nistgħu ngħidu lkoll kemm aħna grazzi għalik, nannu u nanna, jiena ħaj. Nitlobkom titilquhomx waħedhom. U din li nieħdu ħsieb tax-xjuħ mhix kwistjoni ta' kosmetika jew xi kirurġija plastika, le, pjuttost hi kwistjoni ta' ġieħ li għandha tinbidel f'edukazzjoni liż-żgħażagħ dwar il-ħajja u l-fażijiet tagħha. L-imħabba għall-umanità li hi komuni għalina kollha u tinkludi l-ġieħ lejn il-ħajja mgħixha mhix xi ħaġa tax-xjuħ. Pjuttost hi ambizzjoni li grazzi għaliha iż-żożija tista' tidher iktar fil-ġmiel tagħha għax tiret minn għandhom l-aħjar kwalitajiet. L-erf tal-Ispirtu ta' Alla jagħtina l-enerġija li hemm bżonn biex niftħu x-xefaq ta' din ir-rivoluzzjoni kulturali vera u proprja. Con l'energia necessaria. Grazie.